Skont l-aħħar stħarriġ minn SOS Malta, 21% tad-diskors ta' mibeda u bbażat fuq nazzjonalità, segwit minn diskors bbażat fuq twemmin politiku bi 18% u 15% fuq bażi ta' twemmin reliġjuż. Dawn huma l-akbar 3 kawżi ta' aġir u diskors ta' mibeda f'Malta. Dawn iċ-ċifri kienu kwotati mill-Ministru tal-Internu u Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia fl-inaugurazzjoni ta' unit ġdid tal-kontra ir-reat u d-diskors ta' mibeda. 80% tar-reati ta' mibeda jieħdu l-forma ta' abbuż verbali wiċċ imwiċċ kif ukoll online fuq il-medja soċjali. Michael Farrugia qal li mhux l-iskop ta' dan il-unit li jagħmel witch hunt online u li jifqal rati b'rapporti ta' abbużi. U qal li l-iskopijiet huma tnejn, l-ewwel nett kampanja edukattiva biex jitrażżan id-diskors ta' mibeda u qal li f'ċirkostanzi partikolari ikun hemm kumment wieħed u fil-pront tibda kompetizzjoni bejn min joħroġ bl-aktar ħdura. Il-Ministru Farrugia appella wkoll il-medja biex ikun hemm aktar attenzjoni dwar xi rapportaġġ għax ċertu lingwaġġ jista' jispiċċa jinstiga lil min jobżoq il-mibeda. Barra minn hekk kull min għandu xi forma ta' preżenza online għandu jkun attent għal kummenti li jkun hemm fuq il-paġni tagħhom. It-tieni għan hu li tingħata assistenza legali u terapeutika lil vittmi ta' diskors ta' mibeda. Filwaqt li l-aktar ċirkostanzi komuni ta' diskors ta' mibeda huma razziżmu u xenofobija, twemmin politiku jew twemmin reliġjuż, diskors ta' mibeda jkun imqanqal ukoll f'ċirkostanzi differenti. Michael Farrugia qal li eżempju ta' dan kienu l-protesti favur u kontra l-abort li kien hemm fl-aħħar ġimgħat fejn il-kummenti u tajjir minn uħud fil-konfront ta' min ma jaqblux magħhom kienu ta' livelli inaċċettabbli. Minkejja l-inaugurazzjoni tal-bini fid-daħla tal-Belt Valletta saret il-ħamis filgħodu, il-unit għadu qed jirrekluta n-nies u se jibda jaħdem fil-ġimgħat li ġejjin.